Is-sibt filgħodu tifel ta' 8 snin għambruħu bġismu lest biex jiġri 5 kilometri biex jiġbor il-flus għal dar Bjorn b'riskju pazjenti bl-ALS. L-idea nibtet f'moħħ ħiċkejken Kruiven Farrugia meta realizza li Bjorn Formosa ma jistax iċaqla' imqar muskolu f'ġismu iżda qed iqatta' ħajtu jgħin lil ħadd ieħor. Kruiven rid jagħmel l-istess u ġera mill-imdina lejn il-Palazz ta' Sant'Anton biex jiġbor euro għal kull metru. Fil-fatt, il-mira kienet li jinġabru 5,000 euro. It-tifel ħadd 22 minuta biex ġera din ir-rotta. Qabel tela Alġirja il-fundatur ta' ALS Malta Bjorn Formosa innota l-altruizmu li diġa jispikka fiċkejken Kruiven. Tifel ċkejken, pero għal-bira li għamel din inizjattiva biex jgħin. Il-proġett ta' Bjorn Red Fight għanna għakun għadni ġrummi għaw biex għaraw li għamel din it-talija. Ftit wara li l-est Alġirja, Kruiven baqa ġej l-istazzjon 1. Ħsejt tajjeb ħafna u qed minix ħana sal imma wasalt u qed din kienet għall-Bjorn. Kruiven diġa qed jaħseb fis-sena d-dieħla biex jerġa' jagħmel din l-isfida. Ħassejtni tajjeb ħafna u ħafna għax rajt il-flus tilgħin qed ħanejn ħafna lill-Bjorn u wkoll qed li din ħanerġa' nagħmilha ħalli ngħin iktar u iktar. Għal din l-inizjattiva inħolqot pjattaforma online fejn in-nies jistgħu jibgħatu donazzjonijiet tagħhom. Il-fondi li nġabru se jmorru għal servizz ġdid li se toffri dar Bjorn Respite għal għajnuna temporanja lill-pazjenti b'mard newroloġiku.